Il-ħadd filgħodu waqt li kellha ssir l-analiżi tal-gazzetti l-eks Ministru Nazzjonalista u eks Segretarju Ġenerali Nazzjonalista ta' tmeninijiet Luis Galea qal li l-Partit Laburista għandu kankru. U partit li għandu kanser. Luis Galea uża dan il-kliem ibes ftit qabel ma tkellem il-kap Adrian Delija u kien għodu qabżet Luċċinga kif il-menta li dawk li jiktbu fil-gazzetti u jitkellmu fil-medja mhux jitkellmu fuq dak li qed isir fil-Partit Nazzjonalista. Il-kummentaturi mhumiex kapaċi to rise above certain feelings u jaqbdu tema. Il-mażul tal-kap biex suppost iressaq ir-riformi fil-Partit tal-Maduma mhux biss attakka lill-medja għax mhux tagħti spazju lil proposti tiegħu iżda anke kkonferma dbaqbi intern li għaddej fil-Partit Nazzjonalista dwar il-proposti tiegħu fosthom dwar l-isem il-ġdid u l-motto. Kad baqbaq li hemm għaddejja internament u hekk irrid niddiskriviha dbaqbaq. L-isem u l-motto tal-Partit Nazzjonalista qed ikun is-sor ġdid ta' ġlied u inkwiet intern fil-Partit f'Tal-Pjetà. Waqt laqam anqla tal-Eżekuttiv is-Sibt spikkaw bosta kummenti ta' anki deputati u kandidati nazzjonalisti li jurew oppożizzjoni qawwija għas-supposti ġdid immuntat mill-kap Adrian Delija. Fis-stqarrija uffiċjali li ħareġ is-Sibt filgħaxija, il-Partit Nazzjonalista qal li l-Eżekuttiv adotta abbozz ta' statut ġdid biss naqas isemmi jekk sarux bidliet fl-isem u fil-motto tal-Partit Nazzjonalista. Is-sorsi ta' dan l-istazzjon fid-Dar Ċentrali spjegaw kif Luis Galea li tqabbad mill-kap biex jippreżenta riformi fil-partit baqa' jafas l-aħħar fuq l-isem u l-motto l-ġdid tal-partit, iżda fl-Eżekuttiv kien hemm nuqqas taqbil. Fil-fatt, f'ħin minnhom kellu jqum il-kap jintervjeni biex jikkalma s-sitwazzjoni u fil-waqt li prova jintoġob mal-Eżekuttiv ma rridx inaffar lil Luis Galea li beda jitlef il-paċenzja. Deputati konservativi bħal Edwin Vassallo kitbu biex ma jintmissx il-motto Religio e Patria. Oħrajn qalu li dan kollu ħela ta' ħin. Fil-fatt, Pier Portelli li s-sajf li għadda riżenja minn President tal-Kulleġġ tal-Kunsillieri Nazzjonalisti kiteb hekk fuq Facebook. Issa jċempel xi ħadd meta hemm bżonn donazzjoni, il-bqija kulħadd minsi. Portelli li kien qal li riżenja l-raġunijiet personali qal li l-partit ta' Adrian Delija biex ma jaħlix ħin jiddiskuti fuq Religio e Patria li sinċerament hemm barra bħala votant ħadd ma jinteressah. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.